Sinjuri, nselmilkom illum edizzjoni kemm xejn differenti tal-programm News.mt. Propju dalodu ħabbarna ir-riżultat ta' kif ivvota il-poplu tar-Renju Unit fir-referendum dwar jekk jixtieq xieqpa jew le fl-Unjoni Ewropea. Il-poplu wara biċċari li ma xtaqx jieqpa fl-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant il-mistiden tiegħi illejla waħat li fil-Prim Ministru Joseph Muscat, grazzi tal-jogħġbok u sibt ħin tkun hawnhekk magħna illejla. Il-poplu Ingliż ivvota kif edna biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Għadek temmen fl-Unjoni bħala blok, għadek temmen fl-Unjoni ħa? Referendum bħal kwalunkwe elezzjoni hija ritratt li tittieħed f'mument partikolari. U ma noħodha xejn bi kbira minn li minn tieħed dak ir-ritratt sa issa diġà kien hemm ċaqliq f'dik l-istampa. Ittieħdet deċiżjoni, il-Gvern Ingliż issa jrid jattwa dik id-deċiżjoni jew suppost jatwa, aħna qegħdin nagħmlu bil-premessa li tiġi attwata. L-Ewropa, aħna l-komplement tal-Ewropa. L-ewwel qabel ma nitkellem fuq l-Ewropa interessani jekk ma jimpurtax nitkellem fuq pajjiżna. Pajjiżna l-miżin kien jixxaqleb li ma jaqblilniex li l-Ingilterra toħroġ l-iktar imħabba politikament. Politikament mal-Ingilterra għandna ċertu rabta taħsib ta' idejat u naħsbu li ħankunu tlifna allejat. Ifisser ukoll li rridu minn issa l-qudiem pajjiżna jekk qatt kien hemm bżonn ta' gvern sod li ma jbaxxix rasu l-Unjoni Ewropea u jgħid jesser lill-Ewropa issa xi ħaġa ta' barra minn hawn, dan issawwa il-waqt u jien impenjat li mmexxi il-gvern li nibqgħu nkunu realistiċi, kollaborattivi, Ewropej, Ewropejisti, imma fejn għandna ngħidu le ngħidu le kif għamilna f'dawn it-3 snin li għaddew. Min-naħa l-oħra imma hija wkoll sitwazzjoni fejn issa qed tinħoloq realtà ġdida u aħna ggerjati biex din realtà ġdida hemm opportunitajiet u aħna qegħdin on the ground biex dan l-opportunitajiet noħduhom mal-ewwel. Donald Tusk, il-President tal-Kunsill Ewropew, qal what doesn't kill you makes you stronger. Kien hemm ħafna kritika x'kien hemm min qal aħna mhux hekk ridna nisimgħu imma ridna nisimgħu xi ħadd li lest jifhimna mhux li minn din se noħorġu aktar b'saħħitna. Inti kif tikkummenta? Jien nara sitwazzjoni fejn more of the same will get the same results. Ġifieri jekk l-Unjoni Ewropea minn għalina li sempliċement tgħaddi dan kollu nerġgħu nibdew bl-istess affarijiet, ma jaħdem assolutament xejn. L-Unjoni Ewropea għandha affarijiet pożittivi. Inqatet minn man-nies imma ħafna drabi hija mmexxija minn sitwazzjoni ta' teknikalitajiet, ta' tekniċi illi ma jippurtomx xi jħoss il-poplu jgħidulek in-numri jekk jgħidu to their credit il-Kummissjoni Ewropea l-ġdida hija ferm iktar realistika minn dik ta' qabilha fil-attitude tagħha. Imma fil-verità hemm nuqqas ta' intaċ ma' realtajiet meta tgħidilhom isma' din taffettwa lis-sajjieda, din taffettwa lill-bdiewa, din taffettwa lin-nies. Ngħidulek ma jippurtanix aħna f'sens hekk huma regoli, the treaty say so. Iktar realiżmu, iktar doża li nkunu qrib in-nies, iktar li nifhmu dak li hemm bżonn in-nies, aħna min-naħa tagħna bħala Malta u dal-Gvern żgur dejjem kien fuq in-naħa tan-nies meta niġu biex nargumentaw u hekk ħankomplu nkunu. Mhijiex laqqas il-ħin li wieħed jgħid issa hemm bżonn ta' Ewropa Federali. L-Ewropa għandha problema, imma t-tweġibiet huma 27 differenti. Għaliex fi Franza forsi n-nies huma diżappuntati għax l-Ewropa jarawha ftit wisq. F'pajjiżi oħra f'Helsinki, fil-Finlandja, n-nies huma diżappuntati għax jaraw l-Ewropa tindaħal wisq. Hemm bżonn iktar flessibilità u iktar realiżmu. Aktar kmini semmejt pajjiżna u naħseb in-nies dak li interessahom se jiġi minn pajjiżna, allura se jiġi minn dawk il-Maltin li qegħdin l-Ingilterra. Ara, għal dawn is-sentejn li ġejjin li fihom ikun hemm in-negozjati, meta jibdew in-negozjati għax il-Gvern Ingliż għadu li jafas il-buttuna biex jibdew in-negozjati u sa dakinhar jisu suspended animation qegħdin. Isek m'intix konvinti li se jafasha dik il-buttuna? Fibni, fl-aħħar mill-aħħar dan kien referendum li fejn il-Gvern Ingliż ħal parir tal-poplu u biex jibda dak il-proċess għalhekk naħseb ħafna nies illum semgħu l-ewwel darba il-frażi Article 50. Article 50 huwa dak l-artiklu li permezzew jibda proċess irreversibbli illi jkun hemm in-negozjati biex toħroġ. Qabel ma tingħafas dik il-buttuna, qabel ma tintbagħat dik l-ittra ma jistax jinbeda l-proċess għalhekk ħafna mill-mexxejja Ewropej jew mit-tmexxija tal-istituzzjonijiet qed jgħidulu isma' ibata dik l-ittra. Jien nirrispetta dak li qed jgħid David Cameron ma naħsibx li jagħmilha
kombinazzjoni u mingħajr ħsieb illi qed jagħti iż-żmien li mhux hu ħajibata dik l-ittra jibata ta' warajh, ġifieri ħajjieħu numru ta' ġimgħat, qed nifhem. U aħna malmin li fil-politika a week is a long time. Aħseb wara jekk wieħed jieħu xarejn tlieta biex jisir dan kollu. Ġifieri, ma aħna qegħdin naħdmu fuq l-assumption illi l-Ingilterra, ir-Renju Unit ħajkun qed joħroġ mill-Unjoni Ewropea u f'dan kollu jista' jkun hemm biex ngħidu hekk mal-Borma tintefa' wkoll li jkun hemm referendum biex l-Iskozja toħroġ mir-Renju Unit u mbagħad issieħeb fl-Unjoni Ewropea, ġifieri ġejjin very interesting times. Il-Maltini li jgħixu barra ma ħajnbdilhom xejn jgħixu l-Ingilterra. Żgur f'dawn is-sentejn. L-Ingliżi li jgħixu hawn Malta ma ħajnbdilhom xejn, żgur f'dawn is-sentejn li ġejjin. Tgħidli issa se jiġri wara. Hija kaxxa magħluqa tgħidli għaliex. Għax biex inti tkun tista' tinnegozja tittara ħadd ieħor x'inhi l-pożizzjoni tan-negozjati tiegħu. Il-Gvern Ingliż jinsab ipparalizzat bħalissa. Jiġifieri m'għandux pożizzjonijiet. Biex inti tibdew in-negozjati jrid ikun hemm pożizzjonijiet, jien ma nistax ngħid pereżempju l-istudenti Maltin jekk hux ħajkunu qegħdin jħallsu jew l-istudenti Ewropej inkluż dak Maltin. Le, sellum il-ġurnata hemm ta' dawk li jkunu Ewropej u dawk li huma third country nationals. Aħna nikkwalifikaw mal-Ewropej u l-Ingliżi jħallsu daqs l-Ewropej. Issa ma nafux jekk hux ħajkun hemm klassifika bħala Ingliżi, jekk hux l-Ewropej hux ħajkunu trattati bħala Ingliżi, jew jekk l-Ewropej mhux ħajġu trattati bħala Ingliżi, iridu nibdew taħdidiet mar-Renju Unit biex il-Maltin jiġu trattati ta' daqs l-Ingliżi. Min-naħa l-oħra għandna affarijiet fejn għandna ċertezza, pereżempju meta nibagħtu lill-pazjenti Great Ormond Hospital u tal-kanser u dawn l-affarijiet. Dak m'għandix x'aqsam l-Ewropa, dak huwa ftehim illi l-Gvern Malti dal-aħħar 40 sena minn Gvern Laburista u gvernijiet oħra kellu mal-Renju Unit u aħna nkunu nistgħu nibqgħu nibagħtu lill-pazjenti Maltin għal kura fl-Ingilterra mingħajr problema ta' xejn. Illum kelli wkoll laqgħa mal-High Commissioner Ingliż flimkien mal-Deputy Prime Minister mal-Lewis Gregg u mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella kien hemm il-High Commissioner fejn urejna x-xewqa li jisma' jiġri x'jiġri aħna hemm trattati bilaterali fuq social security, fuq pensjonijiet, fuq is-saħħa, fuq oqsma oħra fejn ikun hemm bżonn bħal edukazzjoni li jew trattati li qegħdin diġà hemmhekk inkompluhom, jew inkella jkollna xi trattati ġodda jew nirrivajbjaw trattati. Mbagħad hemm investimenti li ġej lejn Malta bħal pereżempju Barts. Se jiġri hemm? Barts kellmuna dalgħodu għalulna kkonfermawna li għalihom ħajbqgħu mixin. Fil-verità hemmhekk jidħlu koll opportunitajiet għax filwaqt illi hemm problemi u jista' jkun hemm u l-problemi mhux ġejjin għax ir-Renju Unit ħireġ mill-Unjoni Ewropea, imma pereżempju mxin dalgħodu il-kambju tal-isterlina waqa' b'10%. Ra f'daqqa waħda il-familja li kellha 10 sterlini fil-but fl-Ingilterra, dawk l-10 sterlini saru jiswew 9 f'temp ta' sija. Immaġina, ġifieri li jiġri hekk. U allura, pereżempju, jaħsbu aktar minn darba qabel ma jmorru holiday. Qabel ma jiġu hawn Malta. Mhux hawn Malta, biss kwalunkwe pajjiż fid-dinja il-holidays saru iktar expensive. Dak li jixtru minn barra l-pajjiż sar 10% iktar expensive f'mument minnhom. U mbagħad istabilizz iktar il-kambju. Imma fil-verità il-problemi li jista' jkun hemm mhux għal Malta imma d-dinja kollha ġejjin mir-rata tal-kambju. Aħna tkellimna ma' Barts hemm l-opportunitajiet bħal illi issa aħna wieħed miż-żewġ pajjiżi pratikament għax la darba ma tibqax ir-Renju Unit illi noffru edukazzjoni terzjarja bl-Ingliż fl-Unjoni Ewropea. U dik hija attrazzjoni kbira illi jista' li mhux jista' li hemm studenti permezz li jkunu interessati li jiġu Malta, l-Università ta' Malta, Barts, l-American University of Malta, ġifieri hemm opportunitajiet li diġà qegħdin on the ground u nitkellmu ma' istituzzjonijiet ta' asset management fil-financial services, fil-gaming, illi naraw dawk il-kumpaniji li isma' jgħidu
aħna għandna bżonn issa post ieħor minn fejn naħdmu fl-Unjoni Ewropea la darba l-Ingilterra mhux ħatibqa' fl-Unjoni Ewropea. Tkun Malta. U aħna naraw li nistgħu naħdmu flimkien mal-Gvern Ingliż ukoll u mal-awtoritajiet Ingliżi biex inkunu gateway tal-Renju Unit għall-Unjoni Ewropea. Ħasemilek il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ħafna forsi kienu qegħdin jinvestu fih biex ikollhom triq għar-Renju Unit. Se taffettwana? Ma naħsibx naħseb li kienu qegħdin jħarsu għadhom jħarsu lejn il-programm ta' ċittadinanza b'investiment iktar bħala bħall-Unjoni Ewropea. Fil-verità naħseb li qed jinħoloq suq ġdid, mhux bil-forsa ċittadinanza, naħseb iktar għal kwistjoni ta' programmi ta' residenza, diġà għandna programm ta' residenza li naħseb nistgħu intejbuh fejn issa jinnara bil-maqlub iktar milli jkun hemm problema, iktar għandek kwistjoni issa ta' nies mir-Renju Unit li jekk ma jkunx hemm ċertu ftehim min-naħa tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea jkunu jridu residenza f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea ħalli jkollhom il-freedom of movement. Ġifieri dawn huma affarijiet li għadu kmieni qegħdin nistudjawhom li żgur aħna we hit the ground running. Dalgħodu kont sodisfatt immens bil-laqgħa tal-kabinet li kellna. Għax kienet laqgħa tal-kabinet fejn kull ministeru ta' rendi kont tal-istudji li jagħmel, aħna konna ordnajna simulation exercise across the board biex anka meta kien jidher li m'hemmx ċans li l-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Sibnielu biex ngħidu jekk inqumu filgħodu l-Ingilterra tgħid li ħad toħroġ, kif jaffettwana, x'inhuma l-vantaġġi u x'inhuma l-iżvantaġġi għal kull qasam. U ħadd pjaċir ħafna li f'dan il-meeting kellna lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Chairman tal-MFSA, l-Avukat Ġenerali, il-Chairman tal-Malta Enterprise, kien ir-rappreżentant tiegħi fil-Kunsill Ewropew, kollha kemm huma kienu kollha ggerjati flimkien mal-Ministri li urejna anke dawn id-dettalji li qegħdin nsemmu juru kemm dan il-Gvern ħaħsib bis-serjetà din l-eventwalità. Verament fadlilna ftit minuti u għandi żewġ domandi x'nagħmilek. L-ewwel waħda hija dwar il-fatt li inti dalgħodu qatt mhux se nippermetti li l-pajjiżna jagħmel suwiċidju. Hawnhekk tkellim dwar is-sentiment anti-Ewropew. Għax ikun hemm min jipprova mod ġenwini jgħidlekom issa nagħmlu l-istess. Alla ħares noqogħdu nitkellmu b'dan il-mod. Aħna wieħed jissegwi x'qed jiġri fir-Renju Unit mill-5 l-ikbar ekonomija fid-dinja jekk minn sejjer żball. Tkun irida tal-poplu però. Mhux kwistjoni ta' rieda tal-poplu, illum il-ġurnata jien żgur fit-terminu tiegħi ta' Prim Ministru mhux ħa nippermetti min joqgħod jilgħab bil-futur tal-pajjiż biex jipprova jkun popolari jew populista. Jekk tara l-ikbar 5 ikbar ekonomija tad-dinja ħadet daqqa li għadha bid-dexa tagħha. Jien mhux ħanissogra mhux ħanilgħab dak li bil-futur ta' pajjiżi. U nemmen li l-maġġoranza assoluta tal-poplu Malti u Awċi jifhem din il-pożizzjoni tagħna aħna nikkonċentraw li nkunu suċċess. L-Unjoni Ewropea perfetta li għandha problemi kbar, iddejjaqna xi kultant, imma hija l-framework fejn fija noperaw. Hija permezz ta' ċertezza ta' li ma nħallux min jipprova jiżra dubi għax id-dubi fiex jwaslu. Id-dubi jwaslu biex investituri ma jiġux, il-jobs ma jiġux u l-ewwel ħaġa li interessa ħmi qed jarana huwa il-post tax-xogħol, il-flus fil-but, lejxin tal-familja. Dik hija kruċjali. U ngħid jien qaddaqs illum u anke b'dak li ġara bil-riżultat tar-referendum fir-Renju Unit. Ma kien ċar il-bżonn li jkollok gvern li jkollu tmexxija ekonomika u kompetenza ekonomika soda. Illi nistgħu nitkellmu dwar suġġetti oħra, u suġġetti oħra huma importanti mhux ħanoqgħod insemmihom hawnhekk. Ma fl-aħħar mill-aħħar il-punt kruċjali u fundamentali tal-għajxin tal-bniedem huwa x-xogħol. Hija l-ekonomija, huma l-flus fil-but, huma kif tgħix il-familja tiegħek. U b'dan il-gvern aħna nistgħu ma neħdux daqqa b'din il-Brexit u nistgħu nibqgħu mixin il-qudiem għaliex għandna gvern li l-ekonomija ma kabbarix b'1% u qiegħed hekk, imma kabbara kull darba b'5% u ninsabu qegħdin f'pożizzjoni soda ħafna. Nota personali forsi nixtieq intemm din l-intervista dalgħodu rajna wkoll il-riżenja ta' David Cameron. Inti kemm darba rajtnikom bil-qiegħda. Ħafna. Dik xulxin. Kif reaġixxejt? Ifhimni, imposti hemmhekk bħala Malta huwa l-mod ta' kif inhu s-seating qegħdin eżatt ma' Renju dispjaċija ħafna għal David Cameron. Ġifieri kważi emozjonajt ruħi naraħ emozjonat b'dak il-mod. Mhux ħanoqgħod nagħmel ġudizzju jekk ġa biex bideħ din il-biċċa xogħol u ħaf ħaġa oħra. Ma naħsibx li huwa il-waqt u l-mument. Imma indunajt kemm il-bniedem ħassa.
ħassa u jħassajt għalih personalment. Ġifieri, I must confess li nittama li min joħodlu postu jkollu l-istess spiritu kombattiv illi kellu u li jista' jieħu deċiżjonijiet koraġġużi għax naħseb ir-Renju Unit bħall-Unjoni Ewropea manka r-Renju Unit għadha għandha bżonn min jieħu deċiżjonijiet koraġġużi u nittama wkoll il-Labour Party Ingliż ikun lest u kapaċi jieħu deċiżjonijiet koraġġużi biex ikun relevanti, biex ikun jista' iħares il-qudiem, biex ikun jista' jaspira lin-nies u jifhem il-mud tal-poplu. Aħna mhux qegħdin hawnhekk biex nirrappreżentaw l-Ingilterra, aħna qegħdin hawnhekk biex nirrappreżentaw il-Maltin, mhux bil-fors ngħidu affarijiet dejjem li kulħadd jgħod jiċċawċpilna jew jaqbel magħhom, imma qegħdin hawnhekk biex nieħdu deċiżjonijiet għall-poplu Malti u Awċi. Grazzi Prim Ministru, grazzi lkom it-telespettaturi.